Fis-sentejn li ġejjin Gvern ġdid Laburista se jassisti għat-twettiq ta' 8 proġetti fil-qasam tal-gaming b'investiment ta' 60 miljun euro. Din il-proposta bħala parti mill-manifest Laburista għal din l-elezzjoni toħloq mal-1300 impjieg ġdid illi ifissru żieda ta' kważi 10% fil-karriri fis-settur illi gawduhom iż-żgħażagħ Ħawċin u Maltin. Dan ħabbru l-Prim Ministru mexxej Laburista Robert Abela f'indirizz lill-midja l-ġimgħa filgħodu fejn wassal iżjed proposti ġodda li jitwettqu kemm il-darba l-Partit Laburista jerġa' jingħata l-fiduċja tal-elettorat. Il-mexxej Laburista ħabbar ukoll it-twaqqif ta' ċentru għall-esports li jkun magħmar b'faċilitajiet għall-gaming u fejn jistgħu jiġu organizzati tournaments u logħob ieħor kompetittiv fuq livell internazzjonali. Se nwassaw il-poteri tal-MGA, l-Awtorità Regolatorja ta' pajjiżna f'dan il-qasam biex tibda tilliċenzja wkoll working studios li huma narrative driven games, esports platforms u immersive virtual content. L-istess bħal huma il-prediction markets. Sa dan it-tant proposta oħra li tnediet iskema ta' cash rebate għall-artisti lokali li gawdu minn rimbors ta' 10% fuq l-ispejjeż tagħhom sa massimu ta' 50,000 euro. Dr. Abela innota li dan se jwassal biex l-artisti jkomplu jeċċellaw u jkomplu jikbru fis-settur kreattiv pajjiżna iżjed milli diġà kiber fl-aħħar snin. Nemnu illi s-settur artistiku huwa kruċjali biex inkomplu nelevaw il-fuq il-kwalità tal-ħajja tal-poplu tagħna. Il-Prim Ministru temm il-konferenza billi nota l-fatt li Gvern Laburista qatt ma beża jkun katalista l-bidla u l-istess qed jiggarantixxi li jsir kemm il-darba il-poplu jażel il-Partit Laburista fit-30 ta' Mejju illi ġej. Fadlilna ħafna iktar x'inħabbru għadna fil-11 jum tal-kampanja elettorali, fadlilna ħafna iktar x'nispjegaw kif ser inkomplu nagħmlu il-qabża illi jmiss, però ma nibżgħux inkunu ambizzjużi. U rejna kif konna kapaċi nkabru l-ekonomija tagħna, kif konna kapaċi nkabru il-ħolqien tal-ġid nazzjonali, konna kapaċi nagħmlu dan għax ma bżajniex milli nieħdu deċiżjonijiet kbar u ma bżajniex milli nagħmlu kbar.